Il-Prim Ministru Robert Abela baqa' ma ċaħatx li jingħata aċċess għal kopja tal-inkjesta maġisterjali tal-Vitis. B'ħafna jiddeskrivu din il-mossa bħala missjoni ċara li l-Prim Ministru ra l-kontenut li jinsab għand l-Avukat Ġenerali jew li saħansitra ingħata kopja. F'diskors mimli isterizmu u attakki mirati lejn il-Partit Nazzjonalista, Robert Abela njora kompletament dak li ħafna qed jistaqsu dwaru. U lanqas il-Ministru Silvio Xkembri ma semmew xejn dwar l-inkjesta Vitis. Tant li evitaw għal kollox dan is-suġġett u baqgħu biss jużaw kliem negattiv. Kontu tirċievu għajdu li dejjem u kullimkien kontra Malta ma mhux inċabx fuq irridu ma ħallejnihomx u mhux ħanerġgħu inħalluhom. Ma ħallejnihomx u ma nħalluhomx. Pon wieħed! Waqt l-attività l-partitarji Laburisti f'Ħażabbar, Robert Abela baqa' juża l-slogan is-saħħa lil Maltin għalkemm ma qal xejn dwar kif se jindirizza l-kriżi fil-qasam tas-saħħa, in-nuqqas ta' mediċini, l-għoli tal-ħajja, il-problema tat-traffiku u l-isfidi li qed iġib miegħu l-iżvilupp eċċessiv. Intant fid-diskors tiegħu tal-ħadd Robert Abela għamel referenza l grey listing u spiċċa tefattort ta' dan il-falliment tiegħu fuq gvernijiet nazzjonalisti. Dan meta kien gvern immexxi minnu li tefa' lil pajjiżna fuq il-grey list tal-FATF. B'riżultat li dan ħalla diżastru sħiħ għall-industrija lokali, partikolarment fis-settur ta' due diligence u l-compliance, hekk kif l-investiment u n-negozji f'pajjiżna batew ħafna. F'Ħażabbar f'distrett tradizzjonalment Laburista, Robert Abela prova jħeġġeġ lil partitarji tiegħu b'diskors partiġjan illi fih nesa kompletament kif falla f'numru ta' proġetti, partikolarment il-famuż Università tal-Ġordaniżi li baqgħet Università Fantasma u l-famuża trakka li baqgħet fuq l-ixkaffa.